Il-festa tal-lowm, il-festa tal-Magħmudija tal-Mulej, tfakkarna fil-Magħmudija ta' kull wieħed u kull waħda minna. U kif se ninnutaw din il-Magħmudija tal-Mulej ma kienx okkażjoni, ma kienx ġurnata, ma kienx mument, imma kienet l-istorja kollha ta' ħajtu. Il-Vanġelu jibda l-ewwel qabel kollox billi iltaqgħu ma' Ġwanni l-Battista li ħabbar li warajh aktar x'kien qed jirreferi għal xi ħadd li kien dixxiplu tiegħu. Warajh ġej warajja, mhux ġej warajja fiżikament, imma ġej warajja Ġesu aktarx li kien dixxiplu ta' Ġwanni l-Battista. Li warajh ġej wieħed li hu aqwa minnu, miexi wieħed warajh li huwa ikbar minnu. U mbagħad il-Vanġelu fit-tieni parti tiegħu jurina l-ġrajja tal-Magħmudija tal-Mulej. Però nixtieq niġbed għall-attenzjoni tagħkom id-deskrizzjoni ta' San Mark. Iġibilna lil Ġesu li jiġi minn Nazaret, jieħu jkollna qudiemna l-mappa ta' Iżrael, nistgħu nifhmu aħjar id-deskrizzjoni ta' San Mark. Jiġi minn Nazaret, Nazaret tinsab in-naħa ta' fuq fil-Galilija, in-naħa ta' fuq ta' Iżrael. Jiġi minn Nazaret tal-Galilija u jitammet minn Ġwanni fil-Ġordan. Għandna jekk tinnutaw għandna moviment nieżel l-isfel. Mela l-ewwel qabel kollox għandna lil Ġesu li jitlaq minn Nazaret minn fuq u jinżel l-isfel lejn il-baħar il-mejjet, lejn il-post fejn kien jgħammet Ġwanni. Mela diġà nieżel l-isfel fl-art ta' Iżrael, imma mhux biss. Nieżel f'dak li jinżel, għax il-kelma Ġordan tfisser dak li jinżel minn fuq għal isfel. Imma mhux biss, jinżel ukoll fl-istess Ġordan, jitammet, jitgħaddas fil-Ġordan. U dan il-moviment minn fuq għal isfel jirrakkonta mhux biss din il-ġrajja imma il-momenti kollha wieħed wara l-ieħor tal-ħajja ta' Ġesu. Sakemm dan il-moviment ta' nżowl jilħaq il-quċċata tiegħu meta? Ġesu fuq is-salib. Ġesu imut fuq is-salib. U allura il-Magħmudija ta' Ġesu mhix ġurnata, mhix ġrajja, mhix episodju, imma hi l-esperjenza kollha ta' ħajtu. U x'esperjenza jgħidin? Esperjenza ta' għotja, esperjenza ta' qadi, esperjenza ta' ġenerożità, esperjenza ta' servizz lil bniedem. U meta jinżel, interessanti għax San Ġwan il-Battista meta jgħammet lil Ġesu, dritt wara ninnutaw li Ġesu jitla mill-ilma. U minnu fih u t-tiela mill-ilma, ma ninsewx li l-ilma fl-Iskrittura u dejjem sinjal tal-mewt. Meta Ġesu jinżel, meta Ġesu jagħmel dan il-moviment ta' nżowl ħajtu kollha, dakinhar ħajtu tkun tassew ħajja. Dakinhar ħajtu tkun tassew tal-irxuxtati. U dan li jgħod tal-Ġesu jgħod għal kull wieħed u kull waħda minna tal-għodu. Il-Magħmudija tagħna mhix episodju ta' darba, mhix ġrajja li noqogħdu naraw fuq ir-ritratti, mhix ġrajja li ġrat 30, 40, 50, 60 ma nafx kemm ilu, imma hija ġrajja li ngħixu kuljum. U kif ngħixuha il-Magħmudija tagħna? Kif ngħixuha l-Magħmudija tagħna? Biex ngħixu ta' bnedmin irxuxtati, biex ngħixu ta' bnedmin ħajjin. Ġesu seta' jagħżel diversi modi biex isalva lil bniedem. Ġesu seta' jagħżel diversi stili ta' ħajja, seta' jagħżel diversi professjonijiet Ġesu. Ma ninsewx li huwa l-istess u x'hekk Alla magħmul bniedem. Seta' pereżempju ġie u sar imperatur, flok l-imperatur Ruman biex isalva lil bniedem, isalva lid-dinja. Min kien se jżommu lil Ġesu? Milli jidher f'nofsna u jgħid isma' naħseb li dik hija l-aħjar pożizzjoni biex inkun nista' nbiddel l-affarijiet, jekk inkun l-imperatur. Seta' pereżempju jgħid isma' jagħżel li jkun il-qassis il-kbir. F'Iżrael, forsi dik kienet l-aħjar pożizzjoni, billi nieħu r-rowl tal-qassis il-kbir. U hekk inkun nista' nbiddel il-kult, il-qima, il-mod ta' kif il-bniedem jirrelata ma' Alla. Seta' pereżempju jagħżel li jsir bniedem qawwi f'saħħtu biex bl-enerġija tiegħu, bil-qawwa tiegħu, bl-istrateġija tiegħu ikun kapaċi jikkonvinċi lin-nies illi hu ta' min jimxi warajh. Ġesu seta' jagħżel l-irwol u il-missjoni ta' wieħed li jagħmel leġubijiet. Jagħmel dak li hu straordinarju. Tgħidu li m'għamilx mirakli f'ħajtu, imma l-mirakli li jagħmel Ġesu f'ħajtu ma kellhomx l-iskop
li juru kemm kien f'saħħtu, kemm kien qawwi, kemm kien kbir. Assolutament, mhux dak l-iskop. Imma l-iskop tal-miraklu kien bil-maqlub, kien biex juri lill-bniedem, juri lin-nies illi meta jkollhom il-fidi fih jistgħu jibdew imissu xi ftit jagħmlu ftit esperjenza ta' Alla. Dak l-iskop, mhux biex jagħmel, biex ifejjaq, biex jagħmel leġubiet straordinarji, biex kulħadd jibda jammirah, jew kulħadd tipoġġih fuq xi pedestal. Mhux dak l-iskop. Imma l-iskop kien wieħed għas-salvazzjoni tal-bnedmin, għall-ġid tagħna. Biex jikkonvinċina Ġesu illi meta aħna nafdaw, meta din il-kelma li hu jgħidilna aħna nisimgħuha u nħalluha tinżel fil-qalb u naċċettawha, hemmhekk aħna nibdew nagħmlu esperjenza ta' Alla. L-iskop mena mhux tant illi il-grazzi li konna bżonn naqalhom kollha. Il-problemi li jkollna nsolvuhom kollha, mhux dak l-iskop tal-mirakli. Imma l-iskop tal-mirakli jew li aħna narfu, li aħna nifhmu illi l-kelma ta' Ġesu hi l-kelma tal-Missier. Illi meta aħna nimxu wara Ġesu se niltaqgħu mal-Missier. Għax forsi dak hu l-ikbar, dak hu l-aħjar, dak hu l-miraklu li verament għandna bżonn li aħna niltaqgħu tassew mal-Missier. U allura dan kien l-iskop. Dan kien l-iskop tal-email straordinarju li kien jagħmel Ġesu f'ħajtu. Imma Ġesu ma jażel l-ebda stil minn dawn, l-ebda stil ta' poter, l-ebda stil ta' xi intelligenza straordinarja jew ta' xi strateġija partikolari, le. Ġesu jażel li jgħix fid-dinja, li jiġi fid-dinja u jgħix mhux biss bħal wieħed minna imma ta' għaddej tal-bniedem, ta' għaddej tagħna. U din hi l-magħmudija. Propju fil-magħmudija Ġesu jażel dan l-istil ta' ħajja. Ma kellux bżonn jitgħammed Ġesu. Imma jażel dan l-istil ta' ħajja propju fil-mument li fih jinżel fl-ilma. Għalli ma raġuni biex aħna narfu li jekk aħna rridu nkunu dix-xibli tiegħu m'hemmx triq oħra, m'hemmx mod ieħor. Ħlief din it-triq tal-inżol, ħlief din it-triq tal-umiltà, din it-triq tal-kenosi. It-triq illi fija nitbaxxew biex naqdu lil xulxejn, biex inkunu għaddejja ta' xulxejn, bil-limiti u d-difetti kollha li għandna, min m'għandux difetti. Min kultant ma jgħajjiex, jaqdi u jservi. Min kultant ma jħoxx il-pressjoni, ir-rabja, min kultant ma jħoxx id-djufija tiegħu titla' fil-wiċċ. Ma jimpurtax, propju din id-djufija stess tagħna, dawn il-ħtijiet stess tagħna, dawn id-dnubiet stess tagħna jagħmlu parti minn din l-umiltà. Kemm hi xena sabiħa, kemm hi xena sabiħa ta' Ġesu li jitħallat mal-mitinbejn. Kemm hi xena sabiħa. Ix-xena tal-Vanġelu tal-lum ma ninsewx illi Ġwanni kienu jmorru jitamdu għandu l-mitinbejn bħala sinjal, il-magħmudija kienet sempliċement sinjal estern, ma kienet tħalli l-ebda effett veru fil-qalb. Imma dan kien sinjal illi l-bniedem li jersaq li jitgħammed kellu x-xewqa, kellu r-rieda li jikkonverti. Kienet xi ħaġa tiddependi iktar mill-inizjattiva personali, mir-rieda ta' dak li jkun. Illi hija importanti fil-ħajja tagħna. Imma aħna nafu li l-magħmudija tagħna hi iktar minn hekk. Wisq iktar mir-rieda, mill-intenzjoni u x'hekk mill-inizjattiva li nieħu jien jew li ħadu l-ġenituri tiegħi meta għamduni. Imma din ix-xena ta' Ġesu flimkien mal-mitinbejn turina l-istil ta' Alla. Alla li ma jibżax mill-midneb. Anzi, jitħallat miegħu mal-midneb u jitħawwat mal-mitinbejn, inħawduh mal-mitinbejn il-Ġesu. Tant li u xekk l-istess istituzzjoni ta' reliġjon ġudajka li Ġesu tant gerfxitu mal-mitinbejn, mal-kriminali, illi spiċċat biex ikkundannatu. Spiċċat biex u xekk tagħtu il-kundanna tas-salib. Propju għax ħawditu mal-mitinbejn, għax dan bniedem ħażin. Interessanti ta' dan il-moviment ta' Alla. Interessanti kif Alla jitratta jiddirja magħna mitinbejn. Bħalli kieku jrid jgħidilna isma' toqgħodux tiddistingwis ta' bejn tajbin u ħżiena ta'. Timlewx raskom, timlix rasek ta' jgħid jgħidli li inti aħjar minn ħaddieħor. Timlix anzi, jekk inti aħjar minn ħaddieħor aktarx li mhux se ssibni ħdejk. Mhux se ssibni miegħek. Jekk inti tħossok bħal ħaddieħor, tħossok minne bħal ħaddieħor, hemmhekk tista' tagħmel esperjenza vera tal-ħniena. Ekku aħna u xek l-ewwel wieħed jien ta' l-ewwel wieħed jien. Aħna qarana il-ħin kollu nfajru l-ġudizzji lejn dak, lejn dik, lejn l-ieħor, lejn l-oħra.
U sejrin il-ħin kollu niddistingu bejni u bejn dak, bejni u bejn l-oħrajn. Waqt li nafu li u xek dan il-moviment ta' Alla li jitħallat magħna, li jsir wieħed minna, Alla li jipprova jsalvana propju fis-sitwazzjoni tagħna, jurina li Alla mhux talli ma jibżax mill-midneb. Mhux talli ma jibżax minnu l-midneb, ma talli jitħallat miegħu biex jgħinu jintrefa', biex jerfgħu mill-ilma, biex jerfgħu mill-ilma ta' dnob, jerfgħu mill-ilma maħmowġ, biex jerfana miegħu. Imma jerfana kif? Jerfana mhux biex inħossuna perfetti jew puri, le. Tafu kif jerfana Ġesu? Jerfana billi u xek. Inkunu kapaċi noqogħdu ftit miegħu fuq is-salib. Jerfana billi jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu b'tali mod li nkunu nistgħu inħobbu iżjed, nkunu kapaċi iktar nagħtu ħajjitna. B'dan il-mod jerfana Ġesu. Ġifieri mhux jerfana billi moralment insiru iktar perfetti jew insiru aħjar, mhux dak l-iskop tiegħu. L-iskop ta' Ġesu proprju wieħed u wieħed li aħna nikbru fl-imħabba ta' xulxejn. Għalhekk ġie biex jagħti ħajtu u jagħti ħajtu bil-kotra. Hekk jew nitolbu lil Mulej f'din-l-Ewkaristija biex kompli jsaħħaħna fl-umiltà tiegħu. Qegħdin niċċelebraw issa anki issa stess l-umiltà ta' Alla propju illi jiġi għandna, isir wieħed minna, jitwaħħad magħna, isir is-sosten tagħna, ikel għalina fil-ħobs u fl-imbejt. Jew nitolbuh lil Mulej biex jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu, dik il-qawwa li rċevejna fil-Mamudija, dan hu l-Ispirtu li rċevejna fil-Mamudija. Mhux spirtu ta' poter, mhux spirtu ta' perfezzjoni, aħna perfetti aħjar minn ħaddieħor, moralment mhux hekk, mhux dak. Mhux dak. Imma proprju l-ispirtu tal-umiltà, l-ispirtu tal-qadi, l-ispirtu tal-imħabba vera lejn xulxejn, l-ispirtu tal-paċenzja b'xulxejn, l-ispirtu anki tal-aċċettazzjoni tad-djufijiet ta' xulxejn. U żgur illi l-Mamudija tagħna jekk ngħixuha b'dan il-mod mhux biss tagħmilna aħjar bħala Kristjani, imma tagħtina mod ġdid ta' kif ngħixu bħala bnedmin. Inkunu tassew ngħixu bħala uliet il-missier u waħwa ta' xulxejn.